Ifraħ ma' minnu ferħan u ibki ma' minnu mbikki. Kun naf li l-Ajjur jgħix mal-partit ta' Satana li blejla tiegħu daħħal il-mewt fid-dinja. Hekk hemm irreġistrat fl-Iskrittura mqazza. Huwa waħxi li tkun b'xi mod imsieħeb ma' Satana. Alla ħalaq kollox għalih innifsu u għalhekk imexxi u jiggoverna kollox għall-volontà tiegħu. Issa, meta inti taf din il-verità, tissogra tagħmel l-inqas reżistenza meta xejn ma jiġri għad-doċċ, meta Alla ikun iridek. Min qatt irreżista lil Alla u sab il-paċi. Fittex jekk m'għandekx ħabib tajjeb li jresqek lejn Alla. Għax jekk issib ħabib tajjeb, int tkun sibt teżor. Dak li jresqek lejn Alla ħolżu, u dak li jbedek minn Alla aħrab minnu, għax ikun dan veru għadu tal-paċi ta' qalbek. Ipprattika din ir-riċetta mogħtija minn tabib Kattoliku għas-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. Riċetta ta' 3 kelmiet: kwiet, dieta u ferħ. Huma 3 kelmiet meħudin mill-Iskrittura mqazza u jgħix tassew fin-normal min jimxi b'din ir-riċetta. Mix-xogħol li jiġu vantaġġi materjali barra mill-ispiritwali. Ix-xogħol iġib ir-rikkezza kif jgħid l-Ispiritu Santu li min jaħdem l-art tiegħu ikollu ħobbs biex jiġba'. Ix-xogħol iġib l-istima tal-bniedem u jagħmel unur lill-pajjiż. Iġib il-paċi u l-ferħ, jikeċċi id-dwejjaq tal-ħajja.